Waqt li dejjem titkellem dwar l-importanza ta' dialogu internazzjonali, fl-aħħar jiem Malta nnotat l-interazzjoni li kien hemm bejn uffiċjali għolja tal-Unjoni Ewropea u l-Iran. Fuq talba tal-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Iran Hossein Amir Abdullahian, il-Ministru Malti għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Burge kellu laqgħa bilaterali miegħu fil-marġini tal-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda fin-New York. Matul din il-laqgħa, il-Ministru Burge tkellem dwar id-diskussjoni riċenti li kellhom ir-rappreżentant għoli u Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Joseph Borrell u r-rappreżentant għoli tal-Unjoni Ewropea għall-Golf Luigi Di Maio mal-istess Ministru Iranjan. Il-Ministru Borge reġa' tenna l-pożizzjoni komuni tal-Unjoni Ewropea fosthom dwar il-gwerra Russa fl-Ukrajna u tħassib dwar rapporti rigward l-appoġġ militari Iranjan fir-Russja. Il-kundanna tagħna u l-ħsibijiet ta' kemm aħna mħasbin dwar is-sitwazzjoni ta' drittijiet umani, il-fatt illi qed jassistu lill-Russi bit-teknoloġija ta' drones u aspetti oħrajn. Il-fatt illi Malta għandha siġġu fuq il-Kunsill tas-Sigurtà huwa kruċjali li nisimgħu illi nsegwu dak kollu illi qed jiġri sabiex inkunu f'pożizzjoni aħjar li niddeċiedu. Waqt l-istess laqgħa, il-Ministru Borge enfasizza wkoll dwar l-importanza li jiġu mħarsa drittijiet tal-bniedem u l-libertajiet fundamentali għal kulħadd, filwaqt li għadda wkoll il-kummenti tiegħu dwar l-importanza li tinstab it-triq għad-deeskalazzjoni bl-implementazzjoni tal-pjan ta' azzjoni komprensiv konġunt JCPOA fiċ-ċentru. L-erba' il-Ministru Borge attenda wkoll il-laqgħa urġenti tal-Kunsill tas-Sigurtà li trattat l-aħħar żviluppi f'Nagorno-Karabakh. Malta hemm ħasba ħafna dwar l-aħħar eskalazzjoni militari mill-Azerbajġan kontra l-Armeni tal-Karabakh. Il-Ministru Malti attenda l-laqgħa ministerjali tal-Qorti Kriminali Internazzjonali fejn Malta komplet turi l-appoġġ tagħha għax-xogħol importanti li qed isir għax temmen li din għandha sfond fundamentali fil-ħidma għall-ġustizzja internazzjonali. Hawnhekk il-Ministru Malti mexxa wkoll avveniment b'kollaborazzjoni mal-Istati Uniti, il-UNICEF u l-World Child UK li jiffoka fuq id-detenzjoni ta' tfal li jkunu affiljati ma' gruppi armati fejn tkellem dwar l-importanza ta' kif nittrattaw ma' dawn it-tfal b'mod partikolari wara l-konflitt u wara li ma jkunux jibqgħu jagħmlu parti mill-gruppi armati. Ian Burge ħasem ukoll fil-laqgħa tal-Ministri għall-Affarijiet Barranin għall-Commonwealth, il-laqgħa preparatorja għas-Summit tal-Mexxejja Summit of the Future, il-laqgħa ministerjali għall-kontabilità tal-aggressjoni Russa fuq l-Ukrajna u d-diskussjoni dwar id-dikjarazzjoni kontra d-detenzjoni arbitrarja fir-relazzjonijiet bejn stat u ieħor. Kelli wkoll l-opportunità illi nattendi laqgħa mal-Ministri tal-Affarijiet Barranin illi pajjiżhom huwa parti minn Commonwealth u allura il-messaġġ tagħna favur din l-organizzazzjoni illi fadlilha skop li naħdmu flimkien jekk hux fuq id-demokrazija, jekk hux fuq saltna ta' dritt, imma anke fuq il-fatt li ħafna minnhom huma stati gżejjer. U allura l-kontribut ta' Malta f'dan kollu wkoll.